Insemmilkom. L-Apostol Pawlu kemm il-darba ta' xieda tal-fidi tiegħu fi Kristu, niftakru illi kien imrobbi bħala Fariżew, bniedem reliġjuż ħafna, fissat fuq il-liġi ta' Mosè, u infatti għalhekk ma setax iniżżilha illi Ġesu ta' Nażaret kien il-Messija. Għaliex Sawl ta' Tarsu ħaseb li huwa tajjeb biżżejjed, li kellu biżżejjed mert quddiem Alla, u ma setax ukoll jifhem kif il-Messija kellu wkoll ikun mislub għal tpattija ta' dnubietna. Fl-ittra tiegħu lill-Filippin kapitlu 3 u vers 3 quddiem, Pawlu jitkellem hekk billi jagħti testimonjanza sabiħa dwar il-passat tiegħu u kif Alla bil-grazza tiegħu ġielu jirrealizza illi il-fiduċja tagħna għandha tkun biss mhux fina nfusna imma biss fi Kristu Ġesu. Għax dawk li tassew għandhom iċ-ċirkonċiżjoni huma aħna li qegħdin naqdu l-Alla fl-ispirtu u niftaħru fi Kristu Ġesu. Aħna li ma nqedux il-fiduċja tagħna fil-ġisem. Għad li jien nista' nqiegħed il-fiduċja tiegħi fil-ġisem. Jekk hemm xi ħadd li għandu għax qiegħed it-tama tiegħu fil-ġisem, jien għandi aktar minnu. Ta' 8 ijiem għamlu l-ċirkonċiżjoni. Twelidt fil-poplu ta' Iżrael, mit-tribu ta' Benjamin, ludi mill-lud, Fariżew fl-osservanza tal-liġi, biż-żelu li kelli ippersegwitajt il-Knisja għal dik li hija ġustizzja tal-liġi ħadd ma seta' jgħid xejn fiha. Ma dak kollu li għalija kien qlieħ jien qoddejtu bħala telf minħabba Kristu. Jien not kollox bħala telf, ħdejn il-qlieħ kbir li hemm fil-li naraf lil Kristu Ġesu Sidi. Minħabba fih rrid li nitlef kollox, u not kollox bħala knies biex nirbaħ lil Kristu. U nkun ninsab fih, mhux għax għandi xi ġustizzja tiegħi, dik li tiġi permezz tal-liġi, imma dik li tiġi permezz tal-fidi fi Kristu. Il-ġustizzja ġejja minn Alla u mibnija fuq il-fidi. Irrid naraf lilu l-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u naqsam miegħu it-tbatijiet tiegħu u nsir nixbħu fil-mewt biex jirnexxieli nikseb il-qawmien mill-imwiet.